tal-bnidem dineb tilef il-glorja, l-identità ta' ulied u saru skjavi. Tilfu saħħithom, bdew jimordu. Tilfu il-ħajja immortali. Ma li daw is-sagrifiċċji kollha fit-Testament il-qadim għax kull darba li kien isir is-sagrifiċċju Alla kien jiftakar dak irrepreżenta lil Ġesu ibnu. Il-ħaruf. Qatt ma tista' salva mingħajr id-dem. Ġesu ġie sagrifikat mill-bidu tal-kreazzjoni. Hemm qawwa fid-dem tal-patt huwa dak li jattiva il-barkiet tal-Alla li tattira l-qawwa tal-Ispiritu Santu. Dem ta' Kristu għadu jgħajjad sal-lum il-ġurnata. Jaħslek inatfek u jqaxrek nadif. Ħaruf innoċent kellu jmut għalik. Ħaruf tal-Alla li jneħħi id-dubien tad-dinja. Dem ta' Kristu. Taċċessa l-fejqan għal-preżenza għal-ħelsin totali. Taċċessa il-barkiet, prosperità u xirka kontinwa bla maqfin ma'